Nuqqas ta' osservanza ta' regolamenti ta' xiri minnaħa tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tada u anke fl-Aġenzija għall-ħarsin ta' dawk li qed ifittxu l-ażil l-AWAS li minnaħa tagħha instabet ukoll li ma żammitx dokumentazzjoni kif suppost. Nuqqasijiet fis-sara f'San Vincenz de Paul li jagħtu lok għall-abuż kif ukoll fin-numru ta' sigħat ta' ħidma fl-Emkast. Nuqqasijiet f'Monte Carmeli u fit-Trade Malta. Nuqqas ta' kontroll ta' flus kontanti fl-Awtorità tal-Ippjanar. Nuqqas ta' kontabilità fil-proġett ta' Shooting Range Nazzjonali. Nuqqasijiet fil-mod kif il-leża tiġbor flejjes mill-multipendenti. Dawn huma biss ftit minn lista ma tispiċċaqat ta' nuqqasijiet fl-operat tal-Gvern li tinkludi fiha r-regolatur finanzjarju, il-Pulizija, l-Isptarijiet tal-Istat u ambaxxati Maltin. Minn barra hekk ġew identifikati numru ta' prattiċi ħżiena fosthom sistema fl-MFSA ta' kif jingħataw direct orders mingħajr l-approvazzjoni meħtieġa. Fir-rapport annwali tiegħu dwar il-kontijiet pubbliċi, l-Awditur Ġenerali sab pataflun ta' nuqqasijiet bid-dokument jagħmel aktar minn 300 rakkomandazzjoni sabiex dawn in-nuqqasijiet jitranġaw. Il-329 paġna ta' dan id-dokument jippuntaw lejn aktar minn 5 biljun euro fi ħlasijiet blura min-naħa tal-Gvern, żieda ta' 22% far-retrati fi żmien 12 xahar. Dan instab wara li saret analiżi bir-reqqa tal-infiq pubbliku tul l-2019. L-Awditur Ġenerali Charles De Guara qal ir-rakkomandazzjonijiet li saru f'dan ir-rapport huma intiżi biex jippromuovu mhux biss governanza xierqa imma wkoll prattiċi aħjar fl-operat tal-Gvern.